Komplitt is-saħħaħ it-tfittxija għall-verità dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizja, li fil-bidnija fis-16 ta' Ottubru tilfet ħajjitha fl-isplużjoni fil-karozza tagħha. Tliet analisti mill-Europol, l-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għall-Infurzar tal-Liġi, se jaslu Malta din il-ġimgħa biex jassistu lill-Pulizija Maltija f'din l-investigazzjoni. Kien il-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani li fl-aħħar appella biex il-Europol tkun involuta bilan li permezz ta' kooperazzjoni ikbar isseħħ ġustizzja. Appell li ma sab l-ebda oġġezzjoni mill-awtoritajiet Maltin. Fil-fatt kien il-Prim Ministru Joseph Muscat innifsu li sostna li se jintuża kull mezz possibbli biex dan il-każ jissolva fejn saħan sitra ftit wara li seħħ il-każ kienu diġà saru kuntatti biex tim mill-FBI jinġib pajjiżna biex jgħinu fl-investigazzjonijiet. Dan flimkien ma' timijiet oħra, inkluż dak Olandiż, u rigal ta' miljun euro għal min jagħti informazzjoni li twassal għal qbit tal-persuna jew persuni responsabbli minn dan l-omiċidju. Dwar l-allegat materjal li ntuża fil-bomba, il-Pulizija qalet li għalkemm rapporti fil-medja qed jitkellmu dwar splussiv partikolari li ntuża f'dan il-każ, l-investigazzjonijiet u testijiet fuq il-materjal li ntuża għadhom għaddejjin kemm f'Malta, kif ukoll flaqwa laboratorji forensiċi fl-Ewropa. Għal daqstant, issostnu li għalissa kull referenza għal tip ta' splussiv użat għandu jitqis biss bħala xnija. Intant il-mezzi ta' xandir komplew jirrappurtaw dwar l-investigazzjonijiet li għaddejjin u fost l-oħrajn intqal li servers tal-blog ta' Caruana Galizja għaddew għand l-investigaturi. U mifhum ukoll li l-investigaturi għandhom aċċess għal-laptop ta' Caruana Galizja li jidher li ma kienx mal-vittma fil-ħin tad-delitt. Lilin minn dan intqal li l-smartphone tagħha għalkemm fi stat ħażin ħafna ittieħed minn fuq ix-xena tad-delitt u qed jiġi eżaminat, fosthom bl-ikkupjar tas-SIM card tagħha biex inkisbu iktar dettalji, fosthom logs ta' telefonati u messaġġi li se tetqamlet u li jistgħu iwaslu għall-mandanti u l-mottiv wara dan il-qtil. Il-Pulizija ħabbret ukoll li waqfet response teams apposta li qed jistħarġu kull informazzjoni li qed jirċievu dwar dan il-każ.